George Vella. Twilet fl-24 ta' April 1942. Ommu Marija missieru Leni. Kienu tlet taħwa, Freddy, George u Violet. Kien imur l-iskola primarja ta' Żejtun. Aktar tard fil-kulleġġ della Sal. Kien jalmu Brother Edward fost oħrajn. Ta' 14 sena kien diġà jgħallem studenti akbar minnu. 1964 jiggradwa bħala tabib. Ejja kien tabib tiegħi mela. Aħna nibdew minnha bħala tabib kif kien tajjeb. Laqas kien oħer minnu. Bi 3 euro, 2 euro. Ixtri euro, 2 euro. Ta' vista. 2 euro ta' vista. Saħsir vista. U l-mamma tiegħi peress li il-papa tiegħi mit żgħir. Meta kien jiġi aktar minn darba kien jgħidilha m'hemmx għalfejn tħallasni. Jiżewweġ lil Mirjem u ilhom 51 sena miż-żewġin. Għandhom 3 tfal, Claire, Elaine u George. Għandhom 7 nepotijiet. In-nepotijiet tajx kien ferħu meta saru jafu li nannu se jsir president. Kien deputat parlamentari tal-Partit Laborista. Kien deputat mexxej tal-Partit Laborista. L-1996 inħatar viċe prim ministru u ministru għall-affarijiet barranin u ambjent. 2013 jerġa' jinħatar ministru tal-affarijiet barranin. 2017 jirtira mill-politika u jagħmel sentej igawdi lill-familja. Il-passatempi: mużika, qari, iġemma l-bolor u jixxixi b'xejja ċantika. Sakemm illum ressaqt lill-Kabinett tal-Ministri u l-Grupp Parlamentari tal-Gvern li t-tnejn appoġġjaw in-nomina mod unanimu l-isem ta' Dr. George Vella. Jiena George Vella sollement naħlef li naqdi fedelment il-kariga ta' President ta' Malta u l-iskont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva nħares u niddefendi l-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk Alla jgħinni. Il-bieraħ isir l-aħħar President tar-Repubblika ta' Malta.